l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Life is my adventure. Din it-tema ta' skola sajf għal din is-sena dan tħabbar waqt żjara li jagħmel il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima fiċ-ċentru tar-Riżorsi San Miguel f'Pembroke. Hawnhekk tħabbar kif l-applikazzjonijiet għal skola sajf ta' din is-sena infetħu. Dwar din it-tema wkoll ikkummenta il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi Michael Bondin. Tema mawżula mit-tfal għat-tfal, tema illi ħatkun qiegħda toħodna fi programm ta' 8 ġimgħat sħaħ ta' attivitajiet għal dawn it-tfal. Skola sajf se tkun qed tingħata minn 55 ċentru madwar Malta u Għawdex bejn it-tnejn u l-ġimgħa. Dawn jinkludu 5 ċentri ta' riżorsi u 5 ċentri f'Għawdex. Is-servizz jibda mill-10 ta' Lulju sad-9 ta' Wissu u mit-19 ta' Wissu sas-6 ta' Settembru. Soddisfatti ħafna bis-servizz illi jiġu joffru f'dawn il-ġimgħat, servizz li huwa wieħed edukattiv. U allura l-fatt li għandek servizz edukattiv li minnu minkejja li huwa s-sajf xorta waħda jibbenefikaw it-tfal żgur li għata ġid għal dak li huwa l-iżvilupp sħiħ tat-tfal tagħna. L-applikazzjonijiet jibqgħu miftuħin sa 2 ta' Mejju li ġej.